Il-linja tal-appoġġ għal persuni bi problemi ta' saħħa mentali laqet aktar minn 400 telefonata fl-ewwel 3 ġimgħat kemm ilha li bdiet taħdem. Dan tħabbar fil-Parlament mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern it-tlieta wara nofsinhar. F'dawn l-ewwel 3 ġimgħat minn mindu fetaħ is-servizz tal-helpline 1579 u 1579 kien hemm madwar 440-450 telefonata, ġifieri persuni 430-440 persuna bi problemi ta' saħħa mentali illi sabu l-għajnuna, sabu l-wens, sabu l-pariri, sabu l-interventi minn dan il-helpline ġdid illi aħna daħħalna fil-qasam ta' saħħa mentali. Il-Deputat Prim Ministru qal li madwar 10 każijiet minn dawn it-telefonati irrikjedew interventi fl-immedjat u potenzjalment ġie evitat suwiċidju. Din il-linja ta' appoġġ hija miftuħa 24 siegħa kuljum, 7 ijiem fil-ġimgħa u tinvolvi diversi professjonisti. Dan is-servizz mistenni li jkun integrat mas servizzi l-oħra tas-saħħa mentali f'pajjiżna. Chris Fern għamel referenza wkoll għal xogħol ieħor li qed isir rigward is-saħħa mentali f'pajjiżna fosthom fl-isptar Monte Carmeli.